Fi xropp laġin ġit imnedija l-istrateġija nazjonali għal-biodiversita u l-pjantazzjoni sal-2030. Għara s-sucċessi miksuba mill pjan preċedenti, din l-istrateġija ġit ta sabiex tiġi strategija ċara li tindirezza l-isfidi tal-biodiversita u l-protezzjoni tal-ambjent b-22.179 nazzjoni li jmorru jitfit mal-miri globali u dawk tal-Unjoni Ewropea din l strategija tisħaq fuq progress fuq sma bħal komunikazzjoni, il-protezzjoni tal-artu tal-bahar, l-izvilup ta' policies u l-użu tal-fondi Ewropej għal-proġetti ambientali kbar. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli għalet li l-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u s-soċjeta hija essenzjali biex u dawn l anijiet ambizzjużi. Ija spiegatu kol xi jfissru strateġiji ta' din ix-xorta. In-nies qegħdin jaraw ukoll kif rajna propju f'dan is-sajf riżultati li huma konkreti ta' meta int tibda tieħu l-ambjent ta' meta nibdew nieħdu ħsieb l-ibħra Per Pereżempju dan is-sajf rajna iktar d-Nifel, rajna iktar fkieren il-baħar, rajna l-ewwel darba wara ħafna snin Um, le manque li ma konnix ed naraw reċentament, dawn ma rizultati konkreti li jibdew juruk li meta t miżuri mizuri ambientali, ikollok rizultati li huma ambientalment pozittivi. Il-kap ezekutif tal-autorita l-ambientu rizorsi l-era, Kevin Merci, għal kif din il-hidmatri t-kompli b-kollaborazzjoni ma entita jituħra biex iġi zgurat li jinkizbu rizultati pozittivi. Il-bħala strategija t-involvi varji mizuri biex aħna n-tejbu il-biodiversita biex aħna n-komplu il-biodiversità li għanna madwarna u ovvjament u importanti u koll li f'dan il-pjantazzjoni għedin nifukaw fu sistema fejn ikunem il-kontribut ta' kullħat. Matthew Grima Makkon li u għati manager fiħdan li għrat tkellem dwar dak li jistaj jgħamil il-publiku. U maffariet sempliċi ħafna li jistaw jiġu integrati fil-ħajja ta' kuljum bil wieħed ikun environment li konsiderit fl-azzjonijiet li għamel, illi flimkien kulħadd jagħti issehemtigħu iva, nistgħu nħallu impatt pożittiv sinifikanti fuq l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. Intant l aktar informazzjoni wieħed jista' jżur il-website tal-era.